al kelma mqazza Kelma ħajja, kelma eterna, kelma ta' fejqan, ta' u salvazzjoni. Kellimni m'ulej mill kelma tijak. niddikjara minn min qalbi, li jinnandi da' kollu li tajt li jinnandi. Jinkapaċi għal da' li tajdli li li u jien da' li tajdli li li jinn. Fi Kristu ġessu jina Fil-ħajja eterna ta' Alla, imberek u mux misħut, irras u mux id-demb, ser il-fuq u mux l-isfel, u f'kull ma' misbideja, jiena nitberek. Grazzi Gesù, les li nirċiv il-kalma' mqazzatijak, u naf li għattu għad t u muħankar nerġa l-istess t glorja tijak, Misir. Amen. All right, morru fil-ktib ta' Genesi il mulej podġi li dal-messagġi l fuq qalbi: peress li u kollanna baby dedication. Baby dedication. Il-baby dedication rifiri, meta aħna niddedikaw dedikaw l-lulli li l-mullej. Halleluja! Għaw minni s-assini, aħna namdu għomet fal, naħseb ir risposta hija faċli, risposta għax fil bibja kienu jamdu għom it-tfal? Allura għalix jamdu għom it-tfal? U għahda mir-raġunijiet, tafġinija, mir-raġunijiet għalix kienu bdew jamdu t-tfal, għax it-tfal ma kienu xjamdu għom dajem Imma waħda mir-raġunijiet li bdew jamdu t-tfal, tinsewx li l-knisja matul l-izminiet għaddit minn periodu. Fejn il bibja mux tal-li ma kienieċtin tinqara li għanzi kienet għara li Din il bimbija l-istoria ta' knisja għaddit minn zmin fejn jekk jekk xaħat għandu l-bimbija fideħ, jahar Id-difiri, nufatt iż ta' d-lam, ta' falli l ta' d għax ma' kinawx bozza? Għax ma' kinawx id-dawl tal-kelma tal-la. Għax ġara, meta' jinti mandek gwida għax il-bibja jgħal-gwida, Xtiġri, xtaħmel, tibda t-spicċa kif jajdu bil inglisju try to figure it out in your own way. Tibda t-prova ta' rassa jisir t-vinta xaħġa jinn. Allura kien jemż minu kol, bħal ma tafu matul izminiet, it-tfal kienu jimut, ħafna kienu jimut t tfal Per eżempju, nanna tijaj, minn min sit, minn ħamsaħwa, imma metula xie ħamsaħra. Nanna tijaj, għom għamil ma' madjani. Ta' fu għadi, la' għabel jmutu ħafna zara. Allura l-knisja għaddet minn zmin, fejn. ħafna bejdejdu il baby fejt imorru jessa. Allura b'dew jamdu għom malajr, għax jgħak kienu jgħazbu li, ovvijament, jgħak tammi domi għallura li jessa jgħak mumiex mitlufa. Għan ejdu jgħak, għallin, kollox għallin, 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 kollox, għallin, għallin, u laqqas zomma kulur. Il-tajab ta' kulur nejlu dak tajab, il-tajab ta' dak il-kulur nejlu dejjem, pero l-ħazin ta' dak il-kulur ħazin, u l ta' dak il-kulur nejlu ħazin għol. Hello. fil ċirkustanza nifem għaliex jistaj kun dejje se jiru daw il-mamodiji. Għax memx, arfin? Pero, kif għan fil-bibja u din zgur kollata fu għantom, tafxie ġesu, ħallu t għax tagħhom hija salna ta' smwiet li idin fit trabil, mu mhux it-tfal u kbar. fit trabil, mu mhux it-tfal. Dawk li kollha xi jekk hawn xi ħadd li kellek innaf baby u kellek miscarriġġ fejn marrit tfel tiegħek jew teflaq? Mar il-ġenna! Jekk xaħat kallu kellu xi tarbi jew mittlu ta' sena, sentejt li jita u miet mar il-ġenna. U xi darba jend believe it or not, ħatmur il-ġenna. Jekk ħatkun ta' Kristo ħan Jek hekk. Jekk ta' Kristo ħatmur il-ġenna. U ħassib it-tarbija tiegħek hemm. M'intix ħassiba tarbija. Ħassiba ta' ċertu però ħatkun tijak ħatarafa. ħa U wieħed tarfik bħala l perin Da kif nafu da kollu. Apparti li hemm indikazzjonijiet fl-iskittura, però di tista' l ngħidilkom issa tistgħu ma temnuwiex u tistgħu Dawk U raġaw ġula, kellom testimonjanzi li raġaw l-ura, jgħidulak li intaqaw mawli id-dom li mitulom. Issa dajg li maddi, ma setaw xe vintawa, jekk vintawa nista nejdlek li għaw l-uf ta' nis fil-dinja li vintaw l ħaġa Ma nafx kif il jaqblu. Sa dik ju try to figure that out by yourself. Għaddi fem, għax għu nejd persuna wahda għala nifima, imma meta għandek l-uf ta' nis jiex għet jgħatu xħida għall-istess ħagġa minna għat mat u daw, għemxie ħagġa. Immanway, aħna mux fuq id-dak li huwa ambigu nibnu, għet għan fuq dak li huwa ċar. Għan fuq dak li huwa ċar, ċar jgħal kalma matalla il komplement nżombu fuq li xkaffa, forsi, forsi ju, u forsi mux. Imma daw u Amen? Għallu, dan fuq dan san kunu ċerti. Fuq li aħna li għana ċerti, Il-Bibja tgħidlek li fid-dinja meta Alla ħala d-dinja ma kien ġnub, Ma kien hawnx meta d-dinja. ċinu għad d-dnub? Jekk inti tistaqsi ħafna nies Malta speċjalment ikunu ta' ċertua Jgħidu lek id-dnub mhux is-sess ta' x'għadhom hu għamlu s-sess. Għax kilu l-banana, jew kilu t-tuffiħa, La kienet banana, u laqqas kienet tuffiħa, mandu xaqsa ma s-sulata Id-dnub, ħana raħu xkien id-dnub. Għax l-lum li ħan id-dedikaw id-fall, u għankadaw kittfall li mumiġ babies l-lum, ħana jtullu ma barra, u ħan tolbu ma daħħan xi jom għax soltu ndaħlu t-fall għad-children's school. ħan it-tolbu għad-fall. Imma, għalix aħna id-dedikaw id-fall? Nid-dedikaw id Għax fil-Bibja, Ġesu ġid dedikat fil-Tempju. U bħal ma fuq il-program, meta inti dibda titkellem fuq ċertu suġġett, u xinu, talb, fejqan, xelsin, salvazzjoni, li l-min t il ġesù ma tanċ għandek da' mandek bżon xie tkun xi teologu kbir biex tifim għadi, t l-ġesu. Mela jek nġu għattalb, t-tibda t kif talab Ġesù. Mux kif talab il-qaddis so and so. Għazak il-qaddis, xorta ba' għabni demu ta' zbalja. imma ġesu ma' zbalja għad. Mela l-pedamenti ta' na' huma dejjem ġesu Kristu, ridu nibnu fuq ġesu Kristu. Issa ġesu, ma' ta' kinti ma' ġiġ ġi id-dedikat fit tempju Tiftakru għad l-istoria, u ġaħat minnkom ma' jafiġ l-istoria. Kem minnkom tiftakru għad l-istoria, ma' ta' ġesu ġi fit tempju Tiftakru għanto, ta' fu mela ħna nolla fuwa, anke jekk forse għawx li ma kunux mitħla mal l-Bibja, imma dija fuwa li l ġesuġi d dedikat fil-Tempju. U mux ġesu bis, daw kolla li kienu jitwildu fi zmin tal-Bibja u anka fil kristjaneżmu dejjem ġew għu fit fil-Tempju, qatt ma kienu jamdu għom. Għan id-dikom xaħġa, di kolħat jajda warajja, please. Kolħat jajda warajja. Il-mamudija, kolħat jajda il-mamudija, hija responsabilità tal-individwu. Il-baby dedication, jew li indedikaw il-babies, hija responsabilità tal-ġenitur. Issa baby għandu responsabilità. Mela il-baby dedication, appart li aħna għan itolbu fuq il-babies u għan itolbu għan dedikaw il-mumlej. Pero iktar jgħab il-komtiftħu id il-ġenituri. Għax il-baby dedication hija responsible ta' ta'kom u d-dimalla. għahna għammidna ħaxra minnis. Dan il-sajf għammidna fuq t-menin ruħana. Imma, lebda u minna ma' kien baby. Għax min jit skont l skrittura jieġi minn rajħ, u għax jiritu. U għax emmen u u id-deċida jimxie wara Kristu. Emma l-baby, x għandu. Alek il-baby dedication mi x ta' dal-baby, ija pjuttost festa li ija għal-ġenituri u l-ġenituri l-mulej t wake up, għax jien mulej tajtkom fidejkom destin li jintom x-darba dit-tadur għandek kontali. Tajtkom ħajja? Tajtkom ħajja fidejkom? U għadu għattenti xinti talmu l-dak il-libnek, u għadu għattenti xinti talmu xin da dak il-bintek, għaxintom ti d kont għal-dak it tarbija Amen? Amen? Mela ħarġu n-repeti li Il -ta l Il-mamudija ija responsabilta tal-individu il-baby dedication jew id-dedikazzjoni tat-tarbija hija responsabilità tal-ġenitur. Amen. U il ġenituri li jintom ta' Kristu għandkom responsabilità u dimalla li t-dedikaw, t-dedikaw l-lulitkom l-mulej. Amen. Tiftakru fil-ktib tal-lu għazbatax minn vers 1.7.10. Ġesu li il-dawk li kunu Ikunu ta taxkil għal iż izzar. Ikkunu ta askandlu Għankallim kum kelma jep ħafna ġenni illa għurillah issa. Iftxu idnejkom, kol xat iftxu Jek kint t-sakti post l-infern, għati skandlu l l l l aħjar l mażra l l l mill-li ta' t-skandlu li skandlu li l wiet min daw li ċkajkni. Is-sisi ma' unisawa, zommu ma' s Aħseb wara dawk li għabbużaw bijo. Sessualment, fizikament, għawnek ġew nis u ma' parti mill-komunità li ġew għabbużati anka min nis reliġjużi. Tfal, li kienu għabbużati min nis religjużi. Maħġ biża. Hemm di ma li għom. Iva jem. Jek jindmu, ma. Jek jindmu. Imma ma taħna natu skandlu, jad-diffiċ laħafna. Għax inti dak il-persuna tkun emm il-potenzjali tkun t-stajt ħajtu. ħajtu. Għawnek, il-ġimal uħra u ġiwiħed. U għalli jina ma noħroġ barra faste, Wara li tinżel il-xemx. Għalli għax id-dlam nibza minnum, U biex norqot, rrit nibla il-pilloli, rrit niprofa nisker biex norqot. U jħob il-lalla. Għalix, għax meta kien zaħi. Ommu kienet tal kien kienet tal-uf kamra, kolla mudlama u tħalli xemmek si għatwal twerru. Mela ġenituri, open your ears. Għaxija fi responsabilda taqom li jintom talmu li l-lulitkom u trabbuħom fil-biza u fl arfin talmu lej. Sekwa ridu jmorru u ikisru ħajitom. Umbat jirrespondu u ma li jamin Imma sa kemmu ma u li u ma saċertu u ta' inti tit għalli għom. Mela maħkomi għax dini għasirja. Dini għasirja. Ftit ilu, ftit ilu konta nitkellem ma' biznismen. tafka kem jisiru xmerid dal pajis li aħna ħafna naħdu għom for granted. Ftit ilu għalli raġel kbir tada, għalli jena dejem ninħas arwin u d lidi. xini jien. Għalli bda' għazek xfija. Għaparti li t-sa t-werwirom, Apparti minn da kollu. Etta ti għom skandlu. Taf li l-skrittura tejlek ma t-est. Ew li u ma jistaw xjara u l-era ti Jiena Jinnan ma' għajt li povri tfal, povri tfal, fall t povri, il-mami bil-boyfriend u jamlu s-sess fl Anka ma d-dadit ija jadist, disturbanti f-mokk it-fall, aħsa ma li ġast ġi for fun. Daku għas kanglu. Dawnu għaffarit li iġu f-pajizna. Malta is nice. Tiftakru għad di Daw l-affarit u maffarit li għalla jabborrijom. Njabbarri jo. qed xosok skomdu, praise the Lord. Halleluja. Thank you, Jesus. Fil-ktib ta' Genesi, fil-ktib ta' Genesi kapitlu 3, jina nistanej dilkum. U din blikbar serjeta. Kem fl-istudji tiegħi u kem dak li istudjat il-marat għaj bħala psikologa ħafna mill problemi li joħorġu fl-adolescenza, taf minn fej ġajin? Minn minn ħafna problemi li joħorġu fil zwix taf minn fej numa ġajin? Minn minn dukun użar. Għalek għadan u għamessagġ ta' il pastor jina ġġejt namel baby d-għeġi, d-għeġi, Inti vitma ta' wahda minn daw cirkustanzi ċirkustanzi U l-mulej ta' xiriti għamil e fejke. Il-mulej mux bi se fizikament, il-mulej rriti fejke l L-emozjonijiet. U ħafna nis u ma' ħafna nisum u U ta' u maġġaxom, la' d-demonju. La' l-gvern. La' ta' faċċata ta' triq. Joħ id-daddi u l-mami. Moħkom hemm ġenituri! maw wiex għalik. jismani Thank you, thank you. ħanem bat l-ekba Mela, Genesi kapitlu 3. Min vers disa, sa jisu vers 21, jitkellem kif alla kif dineb Adam u Eva. Imma ħana qraq għal-kom jina jisubaj wieħed minn vers 14. Tal-li għamil dan, issa kull ma għamlu, għadam ujħed, xa għamlu b'daqseg? Għamlu kilo tuffija, għabdaqseg xa Imma d mhux għax xkilo, number one ma għu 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 għaliex għu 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 big deal għu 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 li għallab moċċar għallu għom Seta kienet għallu forsi tarawx, jennaf tarawx kanna U daw għax raw kanna la ċinkwe, dimbuħ. Mux kustjoni għax kielu mill-frotta, kustjoni għax għallu għom tom kmandament għiħet U kizruħ. Idi, isma għu għaddi, ġi fess fess. U le, daqsek mill-frotta, mux ħajġri l Mela ġesu għalla għallom jek kintom tiklu mill frotta tal-jem fil ġinin fil-nofs tal-erf tal-ħazinu tajjeb u sewa, intom dakina li tiklu minna tmutu. Iġifiri, dakina li tiklu minna jitħol fik id-nub. Jitħol fik id-nub, għan motiħor. Dakina li tiklu l-frotta, għan motiħor, jisimaw, li intom taħamlu, dak li jintom taħamlu, dak tinfirdu minni. Għadzi, għax il-kelma tmut, fil-bibja tfisser, firda minn malla. Malalla għallom, jekk kintom taħamlu dak li jintom taħamluċ, dak li jintom moċċar kemm għara affarit. Dil-ħħġa bis, ma jintom taħamlu. U dik il-ħħġa biss il xitan immanifika, il u għamlu dik il-ħaġa waħda li ma setawx għamlu għamluha u nfirdu minn malla daħal id-dnub. Daħal id-dnub. Mela d-dnub isimgħu għandi. Meta jgħidilkom xinu d-dnub, jiena m'inhiex fid-dnub. Kif ta' jekk fidnub fid-dnub jew Jina Jiena fidnub żewġ m'inhiex dnub Mhux qed għal dak biex. Inti fid-dnub jekk qed l affarijiet li b'mod alla ta' Il-moment li jinti jatta' dak li għalla b ta' melx, jattejx fid Emma jina ma' kiel-klab da' frotta? Eżat, għax mandu xaqsam xej mal frott li għandu xaqsam huwa. qed tamel dak li għalla b-moċċar għallek tamilx. Istin semawni, taf li jiġi fess fesfis l-akfidnek biex inti tamel dak li għalla ma x tamel. Ġilina tajtu għadi? Dak li għalla jajlek ta' me liġ diħax ħat kisrek, ħat ġibek mizeru, ħad neħkijak il-paċi minn qalbek, ħat ifirdek minn minni. Ta' me liġ? Kemmentom imsieken bħali, għamiltu għaxorta, u għalli d Daħal id-nub, daħal id-nub. Issa. Vers 17 li l dam għallu, tal li jinti smajt minn kelm, kelmet martek, u kilt mis li ordnajt li ma t minna u l la t minna mis tal-art minn ħabba fik bit-taħbit bit, ti minna il jimkolla kolla taħajtek. Issa, mela daw kien għamlu zmin jiexu fil-prezenza tal-la minnar sens ta' inferiorita' min ar sens ta' bizza, min ar sens ta' mart, min ar sens ma' n'osom għacċej, daħal id-nub, infirdu minn malla, kienu dizobedienti lejn alla, u min minn malla. Issa, wildu l-lit, wildu l-ewel wilt. Mela sa' kem dimbu, qabel ma' dimbu kienu dejjem fil-prezenza talla. Wanz si dimbu issa ġew mifruda minn malla. Genesi kapitlu 4, vers 1, għadi. U Adam għara fil-martu eva, ġifiri Adam, kellu xjaqsam mot intimu ma martu eva, u dint għalet u wildet li l-kajin, għax għalet għamilt b'nidem mal-mulej umbat wildet li l-ħuħ qabel. Morru kapitlu 5, vers 1. U għadam reġara fl-il-martu u wildat tifel u semmitu set. għax għaxqalla tani nisa li jħor fl-okabel li qatlu kajin. Il-dawit falli jissa għadam u eva wildu, jissa wildu għom dak li inglis jissa in the fall. Wildu għom jissa fid-dnub. Ġini smajtu l xaħat jgħidilkom l-istoria ta' Adam Eva dik ħrafa ta' miex veru da. Kem ġini smajtu għadi? Issa ħan xi xaħġa da' xejk Kem minnkom ġini smajtu b'nidem religjus jgħidilkom l-istoria ta' Adam u Eva ħrafa? Dak il-bnidem. Intikom l-autorita tal-kelma talla mux tijaj. Ippuntaw su baj konfuċu, u għajdu lu int, għallim u profeta falz u għiddib, għax għettejd li biex ma nemminx il-kalma talla. Li Kristu emmen u Kristu, Taf -Kristu jesu, kwota. Taf li Kristu kwota, ġenesi kapitlu 2 u 3. Iġviri ġesu, il-kwota ħrafa. Isimaw nisaw għadi, Aħna kollha kemm aħna smajnija issek temminix jew ledik affarijiet Però aħna kollha smajnija li Salvatur bidem u bisem. Se so, kollha naqblu li Salvatur wieħed għedbissem? Dik hija l-kelma talla, ħana rawa ċara. Il-bibja tgħidlek permess ta' dan il-wieħed daħlet is-salvazzjoni. Kollha temnu li permesta ta' dan il-wieħed daħlet il salvazzjoni Listes, flistes nifs, ta' flistess nifs l-spirtu tal-la, ta' fil-bibja li janka permesta u ta' adam daħal d-dnub. Allura jenti ipokritu, etta' temmen biċċa minna u bitxa l-oħra le, U għalix? Aħ xrafa tal-limt, minna l-limilek? Xibax kristu għal, li d-dnub daħal permesta adam u għiva. Kristu? Mela kristu għiddib. Li kiku intom tiġu għaw River of Love, u tafu li il-ħrejja f'tipaw tiġu. Tafka ma' nies jipaw morru knejes ek jipre, jisimaw il-ħrejja fu jipaw morru. Issa jena nejdilkom għalix. Għax ma' uġġuħ ġenwinament għal verità pura anka jek miex popolari. Għalek jgħan importanti li nemmen fadam u eva, għan, jgħafil-bibja, Tu, Kristu għemmina, tri! Fejn tejlek daħal il-grazzja permesta mesta wieħed? Fl-istess l tejlek per wieħed daħal id-nob! Dineb wieħed u per mesta kolla dimbu, obda wieħed u per mesta kolla ġew salvati! Halleluja! <laughs> Grazie ġesu! Għaw <laughs> <laughs> min jaxsepp li għaref, Uġalmenti kolom tejklu religious. daw jajdulom il-modern day Pharisees, because they're so far, you see. <laughs> they're very far from God. And if you listen to them, you will end up far from God. Il-farisej, Kristu ċanfarom, avolja mitalli jom xorta wahda, imma ċanfarom, għax kienu għetjalmu tradizjoniet tal-bniedem mill-li għetjalmu xtejt il-kelma tal il la Jek ma temnuniġ, morru għaraw mattew er 24, e 25, Kolossin 2, Mark 7. Eja morru issa fil-ktib ta' Romani 5. Għalli xed nitkellem fuq dan. Għax issa ħadd ifmu is-sinifikat u l-importanza li aħna niddedikaw ħajjitna l Kristu. Dik li fil-bibja tissejjaħ salvazzjoni. Ħajja ta' dejjem jew twelit minn Jekk inti ma tagħtix ħajtek l Kristu, ma ti-dedikax ħajtek l Kristu, tintilef tmur l-infern f'eternità ta' terrur, ta' bizza, twerwir, turment li ma jispicċa għat fej Kristu jajdlek it-talb tijak u l-biki tijak għat ma jinstema. If you wanna take a chance, go for it. Hafna ħajkunu dawk il-bolo. Titilu jienet fuq il-programm ta' Li Malta mhijiex Malta Nisranija. Kemm kom taħsbu li Malta hija Malta Nisranija? U li dikom. Malta mhijiex Nisranija, hija Malta Pagana. Il-kelma Nisranija tfisser timxi wara Nazzarenu. Kemm hawn wara Kristu Ġesu Nazareno? Wara Kristu Ġesu. Jissejħu ta' Kristu Ġesù, iwa x Malta, iwa jn-Kristjan, tujldu Malta. Fani. Kti wara Kristu Ġesù, x-ta' za l-int. konsjament. Minu Kristjan, u jieġi jiegli, u ma jistħiġ, ma biża. biza. Diki, jgħat Jiġu biza. Jieġu jgħdbu ma jistħiġ, jieġi l bibja il xejn. Tiftakru meta reċent xi sena u nofsi lu kon fuq programm partikolari u kien hemm bnidem religjus u beda jgħidli li fuq il-programm, fuq programm nazzjonali jak kif tista' il prosit? Etlu bħala bniedem religjus li jint. Min flok il-poplu Malti inkoraġġejthom jemnu fil-bibja, għadek kif ġiebti il-bibja fil-xej. Ma mux għalik, prosim. Kiku għalili ju nifima, Kiku li tajda ta xie ši xientist li ma jem falla, għalke ma uħafna xientist li jem minx falla u kol. Nifima, imma metta dajdu l-ek b'nidem religjus, tal-biza u tal-biki. <laughs> Tafxie daj diskrettura Romani kapitlu 1, vers 20-22, they, thinking they are wise, became fools. Daw, waqt li jaħsbu li jumor rif, saru boloħ. Thank you, Jesus. Romani ħamsa. Forsi jgħet nħos fi spirtu tijaj, bħal sa jgħet, għaw minn imma kif indi daqseg ċert li jgħet għandak il-verita? Ejna mlu mot jgħet zbaljat. Skont il-teorija tijak, xnitla fjien. Bxie. Jek jinti zbaljat, skwanda kħedaj dil bibja, jinti titla kollox. If you wanna take the chance, go for it. Tinsew li jiena predikatur kul ma namel in xandar jaw temmen? Jo ma temminx. U jekk temmen ta' għalik u jekk ħażin, u jekk ma temminx l-istess. Lili zidli, u azna' naqqasli. Pero jekk kinti temmen u timxi wara Kristu, tara l-frott. U jekk tiċħad li temmen u ma timxix wara Kristu, tara l-frott. Ħafna jaħsbu li ma tarax frott. Hemm il-frott tal-ħażen u hemm il-frott l-frott tas-sewwa li jitkellem fuqu ħafna Pawlu mod speċjali Galatin ħamsa. Romani 5 vers 12, isimgħu kemm huwa sabiħ dan il-passaġġ. Romans 5:12. Vers 12. 12. Alek bħalma kien permesta bniedem wieħed, Adam, li fid-dinja daħal id-dnub u mermesta id dnub il-mewt, u wekk il-mewt laħ ed il-medmin kolla għax kolla dimbu Kienet għale għada ma wasliċ il-liġi, id-nub kien ġaf id-dinja. Imma d dnub ma kienx madut, la darba liġi ma kienxem, kollu l-mewt saltnet, jismawad il-kelma, il mewt saltnet, iġifiri ħakmet. Il-kol min, Adam Samose, għaliex il-mewt ħadmet, xa, id-nub ħakem, u l-mewt min Adam Samose, għax Samose, ma kienx ħatem liġi. Iġverijat, u għat jajlek għawnek, għavolja ma kienx għatem liġi, xorta kien diġa għem id-dnub. Pawlu jajlek, mbat, mbat ma tadaħlat il-liġi, taf sirt kem min iktar midneb. Dak li jajlek, mbat Pawlu, f-Romani kapitlu 7, minn vers 7, sa' xrajsu, għankomplu. komplu. Vers 15, imma d-don muġ bħal-ħtija? Mela, Għan għara kom 14. Madan kollu l-mewt salt netu kol minn Adam sem, sem kollu daw fuq daw klima waqqaw xidnub li kien fiħ waqqa Adam. Taraw di Pawlu għeti kwota l-Adam. Ġri Pawlu kwota ħrafa skonċinis religjuzi. Ġri dil l-bibja tu u armija fil-daz bin u għibda jimxie fuq il-bnidem fuq daw kinnis religjuzi għidu l-ak emmen li li tuqqa xasasim misasiju. Għax, Jekk jekk Adam li suħet Adam u Eva jaħrafa, mela Romani jaħrafa. Halleluja. Permes um, vers mistax, imma don jiġifieri il grazzja jiġifieri l salvazzjoni mhijiex bħal ħtija għax jekk permess tal-ħtija waħda metu l kotra aktar u aktar sal l tal talla u don moti bil-grazzja tal-bniedem wieħed li ju Ġesu Kristu. Għamlu daċen homework id-dar wahedkom. taw kamil darba jajda fil-Romani kapitlu 5, bnidem wihed, bnidem wihed. Adam, persona wahda. One man, one man bil one man. Unnu one man. One man Adam entered sin, one man, one man Jesus Christ entered salvation. One man, one man. Għalix importanti di, pastor, għalix jettistressi da għax min ma jemmix fil-kelma talla u jiprofa bil il-kelma talla fi xej propju kif jgħaj Kristu, l-kelma talla fi xej permessa ta' tradizjoni tagħhom ta' u dak mux veru u jħed raġal u jħed marak, jenu ta' dak fisser poplu ġviri, għadam ġviri poplu, nis. Ejwa, Paolo ma kienx jafadi u kombinazzjoni għazġesu ma kienx jafanaż. Mela, vers, halleluja, vers 16. d-donan asmu bħal frotta dak il wieħed li dineb, għax ta' sew il ġustizzja moti fuq id-dnub wieħed wassal għal kundanna, iżda don moti wara ħafna d wassal għal ġustifikazzjoni. Isimaw vers 17. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu, saltnet il-mewt, ta' wieħed, permessa ta' dam daħlet il-mewt. Permessa dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li jirċivu l-kotra tal-grazzja u don tal-ġustizja għati saltnu fil-ħajja permes ta' wieħed Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fl ewwel Korintin kapitlu 15. Issa ħana qaraw minn uftiti uħor, kif Ġesu ġid dedikat fit-Tempju minn Marija u Ġozeppi. U hekk ħan id għal-dawlu l Però a parte me nek il lumen tom li intom il gbaru forse dai le passa Jena, ma nafshak il Kristu Halleluja you're in the right place at the right time il lum u kol hakolo opportunità ti dedika high tech lil Kristu inti, abel alla kin yarak fi d-nub, issa yebda yarak fi l-grazzja. abel kin yarak mifrut minnu issa yebda yarak haja wahda miu abel kin yarak mitluf fi d-nub, issa yarak salvat bid dem ta Kristu Amen. L-ewel Roma, l-ewel Korintin 15. 20. Kapitlu 20, vers 20-22. Imma Kristu kien imqajjem ta' sew minn l-inwiet, l-ewel frott fos dawk li raqdu. Għalix jek parmesta bnidem fedġet il-mewt, per mesta għadam iġviri b'nidem wieħed feġġed il-mewt, b'nidem u kol seħk il-għawmin mill-inwit. Għax bħalma l bnedmin minn kolla fadam. Ġili għallu l-kommissira u għamna u madam, aħna ġej minn għadam u Jina ġej minn għadam u Infatti fadam u għeva aħna l-koll laħwa. il skont għatte tal-apost li kapitlu 17. Min vers jisu 25 sa 30, tejdlek li permesta wieħed min mesta persuna wahda ħarġu n-nazzjonijiet kollha. Għalhekk aħna fada mwewa aħwa, għalhekk għandna aħna nħobbu l-proxmu, għalhekk għandna ngħinu għamil da. anke jekk m'intix ir-reliġjon ir reġjon l-istess jew il-fidi l-istess, imma bħala umanità nirrispettaw u nħobbu s-santità tal-umanità tejn il-bniedem. Inti ma tgħin xi inti Kristjan? Ora mela ngħinek. M'intix mela mhux ħanejnek. Tejn u l-bniedem xorta kemm jekk hux Kristjan u mi Għaliex, għax tirrispetta dir-rispetta l-ħajja. Issa, emmenti tridlu ktar tajja pektar minnek il-bnidem, tridlu li jisalva r U għalek tajjlu bi Kristu, għax sakke minnar Kristu għadu me jett nob li tateħ il-Kristu, u dajerċi finġez Kristu, jisalva. Ammen? Jina ġinni nismani, sejdu li, aħna morru l-missjoni, u nejnu l-foqra, nibnulom id-darun tu għamxiklu. Tajjeb. Kompli għamela dik, imma tajdu lofu ġesu, le, da kumbat jaraw l-inna l-opri tajba għana. Skużi, tajja pjattit maħħom u tatjom il-ħwejja ġu tatjom id-dar, imma daw xorta jistaw imutu, fidnu bietom, imorru l-infern jafu tajjeb. inti Jon kella bitċajt imma miċajta xeħ vera, you're sending them to hell with their stomach full. Because do we really believe that Jesus Christ is the only Savior? Veru namnu għadi li Ġesu huwa l-unika Salvatur? Mela jekkul kull min mandu xi Kristu, x'inhu? Mitluf! Kull min mandu xi Kristu huwa mitluf! Imma pastor dawk jitolbu ħames darbiet. Tejkom ma tajbinta? ta' huma mitlufin smu şey skont Gordon, mu skont xejt daħku skont Kristu! Ġesu ta' sejja, mux il-salvatur tal-Kristjani, jissajja il-salvatur tal-dinja, morru xandru l-Vangelo ma dinja kolla, u kull min dawk li xandru l-om jemnu, jissalvaw! Għalek u importanti l-Vangelu? Mela mux tajja plitejnu l-bniedem jek u għamak kesejnu. Jek għandu bżon jilbes, ġesu għalinna minn għandu bżon jilbes lipsu, minn għandu bżon nikel jitimaw. Minn għandu bżon dar il-għaw darek. Imma da kajja, għot mi għaj. Imma ma importax għal komplu għod drogi għar pornografija basta nejnek fizikament. Inti ditta il-ġesu Kristu. Għax ġesu ġi għad-dinja kolla u għas-salvatur ta' dinja Imma d-dinja t-tarfu, d-dinja t-tazlu. U uh inti di l-opportunità li dak il-bni damandu li jgħu salva, jew jidġid inkondannat. Għalek il-mulej li l-kull min jemmen morru xandu l-Vangelu, kull min il lum minn kom ħareċ i xarja l-Vangelu, barra, għallu jdejkom dak kolla dakolla t-xarja. rajtu frott, amen, halleluja, Aħna l-koll imsejħin nxandu l-Vangelu. Ma nistax imbur fitri, pastor, għaxan diċol. Xandar il-Kristu fuq sure. xol Ejdilom for fuq Ma jħalni xie il boss ejdkellimom fuq Kristu fil-break. E, fil-break u kol ma jħalni ma la senjom wara xol. Bħal ma bil-Malti, jek ma taddiċ bil-bib għaddi mittiqa. Jowin kalla jiftaħ bib. Issek ma jirdu xizimu. Ma jizimaw. Alleluja. Mela vers 22, rajni isma Vers 22, għax bħal ma l-bned minn kolla jimutu fadan, aħna l-koll t-wilidna bid-nub ta' nisel. Ta' fu għadi, smajni għadi, id-nub ta' nisel dak fisser, id-nub ta' damu eva. Aħna kolla medin bejn. konfermalkom konferma l-kom li kolla medin Kem ġili tal-alkom, u lejdekom? Tal-alkom. Kem ġili kelle kaptit ta' tiġi daqqa ta' poni xaħat? Kem ġili kelle kapti ta' jgħat u zzarra wahda? falix. Għax jintom medin bejn. Għax aħna medin bejn, jina u kol. Aħna għanna natura ta' d-dnub. Imman bat, ġesu jgħidinna, jek t-tulet miġdijt, in natura tiegħi. Għalek e, ti t biex ikollok il-natura ta' Kristu fik. Għalek kridu nitwildu twildu miġdi. Halleluja. Isma għada kemmi sabiħ għal-komplement. Vers 29, mela għax ma bnidem il-bned minn kolla mitu fadam, ekku kol l ħajja fi Kristu. Il-kol, dawk li jemnu, Imma kullħat skont kif imissu. Jibda l-ewwel frott li ju Kristu. Iġifieri skont issa vers 45, vers 45, l-iskrittura tgħid l-ewwel bnidem madam sar ruħ ħajja. L-aħħar wieħed sar spiritu li jagħti l-ħajja. Ġesu xedinna, Kull mi għandu l ben għandu l-ħajja ta' dejjem. Kull min mandux l Għadu d-dnub, Għadu mifrud minn malla. Għadu taħt il-kundanna. Issa jentom, għallum mal il-kulġunata, għaw minnkom, tidu tamlu din lazla. Intom il-ġenituri ħatazlu li da t-tifel u t-tifla ta'kom ma tridu tibqa taħt il-kundanna ta' dnub, tridu t-dedikawa l-Kristo. Un-batla t waqt li jett t-gber, fuq Kristo u tatu għal eżempju ta' Kristu. Tinżiex, ġenituri, intkom id-din għati t konti l-lalla kif rabbejtu l-lulitkom. Ftakru, aħna veru ġejna minn missirna u għomna, imma mux għommi u missiri krejawni, fl-axħarnet jina kreatura talla. Jekk kinti t-tweġġani li li t rendu konti l-missiri. Aċina tiju. Mela aħna hekk aħna rridu nieħdu ħsieb il-daw għax aħna rridu nwittu l-hom it-triqjathom il il biex issibu lil Alla. Ħafna minn nies li ma jesqux minn lejn Alla taf għaliex? Għax ta' ħwiet fil-familja, tantraw raw abbuż, tant raw dnub, tant ħażen li meta jagħtilgħu ma jistgħux jirrelataw Alla tajjeb mis-sirja abbuż, abbużi. Ma sex tawa, Ina ma nifimiex għalla għu u jħobni, Jina missiri kien abbużiv, kien jitlaq l lommi għas l-sawata, jgħalli kif jisaj kunna għu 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 Ent, għu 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 raġuni ta' salvazzjoni ta' għu raġuni ta' أوتش ايمان هللويا شيل الملاي منا الملاي لي ليحنا بحال ما في الكتاب في فاسين كابيتلو 2 فيرس 1 و فيرس 5 كابيتلو ستة فيرس 1 و 2 كولوسين 2 فيرس 13 ربو في البيزا على الملاي مش تاع بالملاي ها أرى تملك عشان البامبين يبات النار هلو دك مش تربيخ في البزادة الملاي داك تورو بالملاي يادن أبارت اللي ما يسموش بامبين أمين هللويا خانا أرى لكم دي لسكتورة بوبولاري برو فيرو فيرو سبيها ماريا Marija, meta ġiet mimlija bl-Espirtu Santu u ġit imtaqla bi Kristu, għalet dal-inklin. Vers 46 tal-uqawihet. Marija għalet, ruħi t il-kobor tal-mulej. U l-Espirtu tijaj jifraħ falla Salvatur tijaj. Kristu u Salvatur tijaj. Jesu Kristu huwa salvatur tiegħek. Jekk Ġesu Kristu kien is-Salvatur tal-umanità kollha, ta', ta, ta, -w -w ta li mxew warajh, ta' li għandna użhom b'mirakli wa ġubijiet, saħa Kristu kien is-Salvatur ta' Marija, i minn fomma qalitu, Ġesu inti s-Salvatur tiegħi, il-mulej salvatur tiegħi. Taħseb li inti m'għandekx ukoll bżonn li kollok is-Salvatur ġesu fil-ħajja Kif nistawna naraw il-lalla? Kif aħna nistawna niskanzaw l-infern? Billi namlu bħal maqalet Marija. Nolli qalbi lejl mulej u nejdu mulej jinti salvatur tijaj, salvani, Għajaf fqalbi. U jimlini bil spiritu santu Amen. U dak li jgħidlek biex ma tamilx, tamlux. Anzi, meta veru tkun mimli bil spiritu santu titaxa tamil ir reda tijaw. Amen. Hemm ħafna skitturi nista' li li l-Bibja titkellem fuq is-Salvatur. Titu kapitlu 3 vers 4 u 5. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 14. Luqa 2 vers 11. Ġwanni 4 2 vers 49. Atti 5 vers 30. Atti 13 vers 23. It-tieni Timotju kapitlu 1 u din ħan Kapitlu 8 saħħa, kapitlu 1 vers 8 Tini t malaj, ħana arawa malaj, daw. Kem naqrawa malaj, unni tolbu. talbu Mbaxi rasna mennaftiet iħor unni tolbu. talbu Tini t u għihed vers Maratist Meratist minħabba minnħabba fi xxida għal-sidna, anqas minnħabba fi jja Tijow, Tiju, immaqsam mia l batiet għal-vangelu għafda fil-qawat t'alla Alla li salvana, u sejħilna b'sejħa għadisa, mux għax jisla Grazie Imma skont il-pjanti u stess u skont il-grazzja tiegħu. Din il-grazzja ta' jilna qabel iż tal-eternità fi Kristu Ġesu, imma dera tissa permesta ta' dera ta' salvatur tagħna Ġesu Kristu li qerat il-mewt. Eret li aħna konna mifrudi malla u dawwa l ħajja bla tmien permezz tal evangelju Illum smajtu l evangelju Titu, Iktib ta' Titu, kapitlu 3, vers 4 sa' 7. Halleluja. Jena ħad peġir, nispera ħad tuħdu peġir jintom kol, u jek kint il-ġuħal Molej zgur li din il-kelma birrikkom. Vers 4, izda meta feġġet it-tiba talla, salvatur tana, u l-mħabba tiju għal-bnedmin, u salvana bil-ħasil ta' t-tweliet ġdijt, u t l tal-Espiritu Santu, mux min ħabba l-opri tajba l-istajna minn aħna, Iżda minn ħabba l-ħnina tijow, dan l spirtu u xerred bil-kotra f'qalmna bġesu Kristu, il-Salvatur taħna, biex bis-saxħa ta' grazja tijow, nit-qazzu un-siru u tal-ħajja ta' dejjem skom tama skont it-tama li għanna. U pitċabdi, t lita. Isma għadi, t lita. Skont Romani kapitlu 3 vers 10 u vers 23 dinna kollha dinbu ħat minnhom moġab l alla kollha waqgħu mill-glorja tal-la, kollha dinbu, għaw xi ħadd ma dinibx hawn. Kolla dinbu ġieru. Biex kollha dinbu. Mela jgħak kollha dnibna, kollha għandna bżonn salvatu. Amen, as simple as that. Mhix komplika komplikata di. Vers 16, ħanaqra dik kulħadd jisma' moħħu Aċalla, ek ħabri d-dinja li tal l-libnu l-wahdini. biex kull min jemmen fiħ ma jintelibx. Tritt s-salva, tritt ma jintelibx, trit taċċetta tal-ġesu Kristu. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem, aċalla ma bax li l-libnu fi dinja biex jamel ħak u kondanna mid dinja imma bat l-libnu biex id-dinja salva permezz tiegħu. Min jemmen fi Kristu Ġesu ma jkunx ikkondannat. Iżda min ma jemminx u għagġa kundannat. għax ma jemminx fl-isem tal-iben il-wahdini tal-la. E għan rasna. Min qalbek jitlop il-Spirtu Santu għajlu mulej. Kellimni. Xitrit minni mulej. Xettej li bħalissa. Et jgħidlek li għandek bżon taċċettaħ bħala salvatur tijak. Għandek bżon li d-durb kollu Għandek bżon ti meġdi. Għandek bżon tindem. Għandek bżon tumilja U s-sir ta' Kristu. Għaxin kella. Tintilet. U ma salvaj. il Illum id-din għawnek. Bix naraw ġenituri jihdi r-responsabilta li għalmu li l lulidon fil-mulej. U bħalma tajt l-skittura. Sarraħ rasek għax jekk kien titella lillu lidek fl-ar fin tal-mulej, anka meta jikbru ma jitbidu qatt minna. Anka jekk għal moment fil ħajja tagħhom jiżvijaw, imma dik iż-żerja eterna li inti tiżraf qalbhom, jerġgħu jiġu lura. Għax tipprova x'tipprova f'din il-ħajja, qatt min ħassib serħan jekk inti ma f f'Kristu Ġesu. titkun umli, tittiġi għandu bħal tfajjen, tittiġi għandu bħal tarbija, u tajdlu ġesu zalvani. Għandi bżonnok, l-Spiritu Santu jataw, l-Spiritu Santu jat jahdem fil lum Nħoss l-Spiritu Santu prezenti. Kolħat t rasu. U bu milta il d-dim il-mule. Iċċakja għalbek. Twebbis rasek. Twebbis rase, mandek garanzija ta' ġurnat oħra. Jek tmut il-lum, fejn sejje? Jek tmut il-lum, sejje rħdej ġesu Kristu fil ġanna jow indannat fil-inferna l x Xgaranzija għandek li jinti ħatejx ġurnat oħra? Tista' tgħix mit sen oħra, U jek mit san oħra, kif ħatejxom? Għal Kristu u fi Kristu? Jo għal l-egoizmu tijak? U għal ġibdiet tijak? Għal dak li tritin? Jo ma Marija għalet ħaj sir minis kont U mux dak li tritin, imma dak li tritin t Jekk kenti il-mulli t-kelmi f'qalbek issa, unemmen li għaw il-mulli t-kelmi u l-est b'qalbek ta' Tajdlu ġesu, lum jiena ndawar qalbi lej. Iridek tiġi f'ħajti. Salvani mu lej. Aħfil id-dubiti mu Jiena konti iblaħ, kont bela. Kont il-bot minnek, xħattek. l-ek ma dik, ma dak, ma da l u ma da l ma da xol, ma dek l-ambizjoni, ma l-flus, ma il karotza ma. Ġessum, għaja f'qalbi. Irridek tkun verament il-salvatur tijaj. Jek il persuna jgħanti, bla mistħija u b'kullu umiltà. umilta, li trid verament taċċetta l-ġesu Kristu fħajte, kall-ewel darba, u amlu s u s-salvatur tijaj kolli dejk s Bla mistħija u l-lidej. Tistħiġ tajlina u l-lidejja, maċina mux komdu. Ġesu, idej molli jomx. Ġesu, salbu għomlu, taqbu għomlu id-dej. Kapaxi tolli għal-Kristu id l Taf zgur li k'u t-mut l-lum minn tal li t-mur u ġennewle Jek minn zgur sa ta' me? Għaxina religjon differenti. Religjon. Ma fimċej minna kliet. Ma t nix fuq religjon kellimna fuq persona Ġesu Kristu. Mhix ir-reliġjoni ħa salvak la reliġjon tiegħek u l-ebda reliġjon oħra fid-dinja. ħaj salvak biss Ġesu Kristu. U inti trid tkun taf lilu. Kola ħadd ibaxxi rasu jitlob miegħek. Ejdu dit talba jda minn qalbek. Ejdu talba minn qalbek. Missi. Jina midneb. Twelit fid-dnub. L-iskrittura ti għaktejt li janka minn fommi jina konti mnissel fid dnub Aziz missi, intant ħabbetni li batt l-ibnek wahdini ġesu Kristu. Jina dan nemmen għale. Nemmen li Ġesù għas-salvatur ti u għas-salvatur ta' dinja imma s xanamlu ħanamlu salvatur personali ti Ġesu. Mem xejn moħbi u d-dimajnej. Inti taf kollox. Taf dak il-ħazin li namel mulej. Taf u d-nub ti għaj. Ġesu. Xorta. Avolja jina kon fi d-nub inti Int salvajtni. U int mittalija u għerxa Għalek l niġi għandek issa stess. Salvani, aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Umlini bis-Spirtu Santu. Għatini l-koraġġ. Ma nħares lura aktar. Ma nħares il-qudiem. Nħares lejn dak is-salib li huwa Li fuq u inti mit talija. Ġesu, Eja f'qalbi salvani. Aħsilni bid den Spiritus Spiritu Santu imlini. Amilni l-persuna li toġġob pillalla. alla il-persuna li jint mu Jesu jistħoqlok ikollok bħala segwaċi tija. Jesu, jint li bentan l ħaj jint il-mulej, jint il-salvatur illum jina tijak. Jina ta' Ġesu kustu U Ġesu u għassid u salvatur tijak. Nejt le għad-dnub. Nejt le għal dakkollu li jifridni minn mal-mulej. Nejt le għal-xetan. U nejt iva għalik mulej. Missir, grazzi. Ġesu, grazzi spiritu għaldis. Grazz. Amen. Kulħat jibqa fejnu, għal ftit sekondi, il grazzjaw il-mulej, għal salvazzjoni ta'kom, il-sastej. Ftit sekondi. Nemmen il-mulej jtikellem għonek il-xuhut, għaxen t veru għacċertajt il-ġesu, imma t-timxim jo, tobdih il-mulej, jew qed niktu għax qed tħalli l-affarijiet jidħlu bejnek u bejn Obbligazzjonijiet, xogħol, flus, familja, kollha tajbin daw, imma qatt m'għandhom jieħdu post Kristu. Jekk u huwa u għadħin tajja bitindem għan sostiens Ħanitlob għalikom ġenituri, ħanitlob għal daw it-tfal. Missier, għet nġib l it-tfall u d Illum nifem bħala ġenitur u anka bħala raj paster, li dawn maħrif, m'ulej. Inti tajt il-knisja tijak il-ħrif, l-ems. Zommi fuq dawn it-tfall, m'ulej. Birikom. Illum bla' li ġed investita fija. fisem Ġesù Kristo. Niddikjara li dawn l ma jitbedu għat mit triq tal-mulej. Li l-barka tal-mulej jafuqom. Fizem ġezu Kristu niddikjara li il-xitan ma jistax missom Halleluja. U kol niddikjara mulej fit-talb li fizem ġezu Kristu lebda arma sawra kontra taħħom. Ma tirnexxi fizem ġezu Kristu. Lebda arma msawra kontra taħħom ma tirnexxi fisem Ġesu Kristu. Lebda armam arma kontra tagħhom. Ma tirnexxi fisem Ġesu Kristu. Dawnum ma l-futur tiegħek mulej, il-futur ta' pajjiżna. Halleluja tal fil biza tal-mulej. U kontra kull pjan tal kontra tagħhom. Fisem Ġesu Kristu, dawnu ma tal-mulej. U l-għadu ma jistax bissom. Fisem Ġesu Kristu. Halleluja!